F'rapport ta' 60 paġna l-Kummissjoni Ewropea ikkonfermat li l-ekonomija ta' Malta komplet tikber b'mod b'saħħtu sostenibbli. Il-Kummissjoni Ewropea konfermat ukoll li d-dejn nazzjonali ta' Malta waqa' sew taħt is-60% tal-ġid li tiġġenera l-ekonomija u mistenni jkompli jonqos. Dwar is-suq tax-xogħol il-Kummissjoni Ewropea taraf li sejjer tajjeb ħafna. Qalet li tkabbir tas-suq tax-xogħol baqa' b'saħħtu u ra l-akbar żieda li hija l fuq mill-medja Ewropea tant li laħqet il-miri tagħha fis-suq tax-xogħol. Żiedet li Malta laħqet ukoll il-miri fil-qasam tal-edukazzjoni terzjarja u mistennija tilħaq il-mira fil-qasam tal-enerġija li tiġġedded. Skont il-Kummissjoni Ewropea l-Maltin qegħdin jgħixu aktar brata li hija d-doppju tal-medja Ewropea. Qalet li dan hu r-riżultat ta' investiment fil-kura disponibbli u l-kwalità tas-servizzi tas-saħħa f'Malta. Fir-rapport ġie notat ukoll li naqas il-faqar u l-esklużjoni soċjali. Il-Kummissjoni Ewropea taraf ukoll li Malta permezz tal-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji u l-FIAU tejbet il-ħidma tagħhom kontra l-ħasil tal-flus. Il-Kummissjoni semmit ukoll bosta miżuri li jimplementa l-Gvern matul din is-sena bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali biex jiġġieled il-ħasil tal-flus u l-finanzjar tat-terrorizmu. B'reazzjoni l-Gvern qal li jinsab konxju ta' dawn is-sfidi. Żied jgħid li tkabbir ekonomiku eċċezzjonali ta' Malta fl-aħħar snin qed iwassal għal sfidi li l-Gvern huwa konxju tagħhom u li jinsab impenjat li jindirizza bla ma jxekkel ir-riżultati miksuba. Il-Gvern tenna l-impenn tiegħu li jimplementa l-biċċa l-kbira tal-proposti illi għamlet il-Kummissjoni Venezja biex ikompli saħaħ l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna wara snin matulhom ma saru l-ebda bidliet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.